xi qabelkom ħalli Merħba sinjuri, s-sib fil-għaxija u da s-sibt ħanispiċċaw daqxej differenti, x'taħseb. Għaliex għandna magħna persuna suppost qed niżżel bis-sima. Sinjuri, għalikom Valenti, għalix suppost. Għalfej differenti. Oh, ma jenna fil-ħattor. Ibda, saqsija. Sadijina nafa, xina nafa zaħira. Nafa zaħira. Valentina Rossi zaħira, kif kienet? Dejjem tiġri l-emmulaw ma' omma involuta fl-affarijiet, ġifiri xej differenti. Kienet tkun emmi ma' u koll, ġest tkun emmek, uġvi. Le, ma' kont nħobb u nħu pjaċina l-affarijiet. Meta xaħat jistaqsik, inti x'taħdem, x'tajdilhom? Li naħdem f'xena kreattiva u ta' divertiment, għax il-verità ħafna mill-affarijiet li nagħmel. Ma' Jobs Plus, x'inti mniżla? Naħseb mhux biċċajt, naħseb sales u marketing għandhom jiktubu imma l-verità dak hu x-xogħol. Ma x'inhi dik il-ħaġa li tixtieq tagħmel? Qed tagħmel dak li tixtieq jew? Kważi iktar mill-li xtaqt, għax ovvjament f'da x-xogħol dejjem isu jinħoloq xaġa ġdida. Eżatt, u isek hekk tajt lenti toqgħod lura mbagħad. Nizzew. Waqqattu. Valentina Rossi, jafek? U nista għadu li jħobbuk kulħadd, għax ma tantx tisma' nis jgħidu kontra. Qas nisa. Ġejt il-dowlek. Hija rari, Għax in-nisa bejnietkom. Kollox bartu żar. Le ma sens. Le, mhux vera. I mean, ikun hemm min taraħ quddiem il-kamra jitħaqlek u mbagħad wara ma jkellmekx, ġifieri f'din ix-xena naħseb l-importanti l-onesta u taraf minnu vera iridlek iġġis tibblek fuq darek, fimt? Ejja. Waqqa. Waqqa tri. Li mu dak il-moment fil-karriera tiegħek sissa li tgħid dan huwa fejn kont it-top jena. Mhux bil-fos bħala li ħassejtek. Ngħidlek tant jinbidlu affarijiet illi kull isum milestone li kolli differenti ngħid da kien it-top għax meta kont qed niżbin nimmodella u kont irbaħt l-awards għattillallu da top, imma ovvjament iktar ma tikber il-goals dejjem jinbidlu u tevolvi, ġifieri naħseb ġist nieħu pjaċir kull ħaġa li jirna xi li nagħmel milli ngħid dak kien it-top għax imbagħad isek teħelem u tgħid hu issa milt u isek tiġi naqa' lazy. Jiena narak meta nisimgħek illi inti gburija li inti Maltija. U veru da jekk tħossu gburija li inti Maltija. Jiena li hija Malta sabiħa wiss, insifer u nimmissjaħ għal Malta alla volja nħobb insifer. Inħobb ħafna t-salset Malti u nixtieq li jkun xi ħaġa lil Malta. Darba daw niċċikkulata ġbejni. Eżatt. Inħobb aħna il-pajjiż tagħna uniku ħafna u mhux ġest tal-history manka affarijiet tal-li kellu jekk allura għandhom bżonn. Lingwa xa. Ukoll. Waqqa sa ma ħalli nkomplelek biċ-ċobra. Tħossni aħna l-Maltina għandna biżżejjed opportunitajiet hekk irridu. Għandna li tittamel huwa ma toqgħodx lura u dejjem tintaqa' ma' nies ġodda llum il-ġurnata ħafna barranin jiġu jaħdmu Malta, ġifieri ara kemm hawn films illi jiġu jaħdmu Malta u dawk in-nies tista' tintaqa' magħhom, taħdem magħhom u forsi tmur taħdem barra Malta wkoll. Tista' tkun fil-ħara fuq minn id-dur. Fil-mera, għax int biss tista' toħroġ mill-ħm tiegħek stess, jien hekk nemmen. Sa m'għandex fuq minn id-dur. U li għandi ta' jħassa u kull imma jien id-deq nimla n-nies bil-ħm tiegħi. Valentina u x-xemat. Da x'inhu proġett ġdid? Xi ħaġa li dejjem xtaqt nagħmel u imnalla sibtiġat li jħobb ix-xemat qas nħobbhom jiena, ovvjament qed naħdmuha fl-imkien. Ma tagħmel reklami klandestin. U naraw x'inhu ma dawk l-irwejja li jfakru b'xi ħaġa. Ġifieri eżempju riċentament tal-Figolla konna minn. Spera li ma tagħmilx tas-7 li għedna kemm insemmu. Le, dik Dik le. ta' minn ħanxhom biex nagħmilha. Għamissek tagħmel waħda ta' xema ta' kun fil-ħara, eżek. Le. Għandi waħda isma' ħikalli. Tfal, bħala persuna pubblika f'diversi joqsma tħossok responsabbli jmilu iżgħar minnek. Iva ħafna, llum il-ġurnata tagħti eżempju tajjeb il dawk li jsegwuk u għax jaħsbu li kollox vera perfett, ma fil-verità il-realtà mhijiex dik. Tal-aħħar sa, tal-aħħar. Issa di naqa' serja sewwa. Hemm xi kawża illi tħoss li inti bħala Valentina lesta li toħroġ rasek għaliha. Naħseb xi ħaġa li tibqa' stigma u xorta titkellem kemm titkellem qatt biżżejjed hija s-saħħa mentali, speċjalment fix-xena tagħna. Iktar ma titkellem iktar tkun onest u tagħmel iktar awareness.
Tajjeb, Kemm jajtu mit mara kbira. Ninzila xajjek. Actually mara zaħira. Zaħira fil-das, imma kbira. Dik. Sita ċajta wisla, li mista tosta ċajta. Għax tala. Bera jirġoġi. Dielik. Għandek il-medalja Ili. uffiċjali ta' xute. Signori, u għawnek titalmu li l-essenza edha fil-flixken iż-żar. Alla volja tkun fuq l-iskaffa. Plana.